Fis-sigħat bikrin tat-tieni jum tas-sena ġdida 96 immigrant kienu bejn ħajja u mewt fl-ibra tat-tiftix u salvataġġ Maltin. Iksqaret l-għaqda Alarm Phone meta ssibt salvat lil dawn l-immigranti. L-NGO Alarm Phone qalet li fost dawk salvati hemm 17 minuri u 2 nisa. L-għaqda mhux governattiva qalet li meta rċeviet il-messaġġi li dajsa bejn il-Libja u Malta tinsab fil-periklu mill-ewwel infurmaw l-awtoritajiet Maltin, iżda komplet li dan kollu kien għal xejn kif ma rċevew l-ebda tweġiba. L-Alarm Phone permezz ta' tweet qalu li din is-sitwazzjoni saret tiġri ta' spiss bl-awtoritajiet Maltin ma jweġbux it-telefonati li jagħmlu huma. Bħalissa dawn l-immigranti jinsabu fuq il-bastiment tal-Open Arms u sa issa fuq dan il-bastiment diġa hemm 157 immigrant oħra li kienu salvati fl-aħħar jum tas-sena li għaddiet fl-ibra Libjani. Sissa għadhom ma nafux jekk dawn l-immigranti u se jiddaħlu f'pajjiżna jew le, bil-gvern jibqa' kompletament sieket fuq din is-sitwazzjoni.